Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis skutin ġbarna hawnhekk għal din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika. Ninsabu fis-sitt ħadd tal-Eid, l-aħħar ħadd, bħallum ġimgħa kan la jrid niċċelebraw it-tluq fis-sema ta' Ġesu. Kien żmien ta' riflessjoni, żmien ta' ferħ. Illum il-liturġija tkellimna dwar dan Alla li hekk fl-aħħar ħin jagħmel din id-diskussjoni mal-apposti tiegħu fiċ-ċenaklu u jgħidilhom li jrid jinżel fil-qlub tagħhom, jrid jinżel u jgħammar fil-qlub tagħhom anke t-Trinità trid tinżel tidħol fil-qalb tal-bniedem biex inkunu nistgħu ngħixu skont il-qalb ta' Alla. Għalhekk bi preparazzjoni għal din l-Ewkaristija hekk nieqfu ftit mir-ritmu tal-ħajja anke f'moħħna u nirriflettu ftit u nitolbu maħfra lil Alla ta' xi nuqqasijiet li stajna għamilna biex niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija. L-qdisa l-lum sir nofruha b'suffraġġju għar-Roħ Polin Pisani. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-siet, bil-kliem, bil-għamil, billi ħallejt dmirijietna, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qadisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna ħtijietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għola tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bejn il-Missier. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja il-qajt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għola Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox għamel li niċċelebraw b'ħerqa kbira dawn il-ġranet ta' ferħ li fihom qegħdin nagħtu ġieħ lill-mulej li qam mill-imwiet u għatina li l-istess semil tagħna ikun xhieda tal-ġrajja li qegħdin infakru. Dan kollu nitolbulek permezz ta' ibnek, Ġesu Kristu Sidna, li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Lill-Ispiritu Santu u lilna derilna li aħna m'għandna nabbukom b'ebda pis ieħor aktar minn dak li hu meħtieġ. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien niżlu xi ħud mill-Ludija u bdew jgħallmu lill-aħwa. Jekk ma toqgħodux għaċ-ċirkonsizjoni skont id-drawwa li ġejja minn Mosè, ma tistgħux issalvaw. Pawlu u Barnaba qamu kontra tagħhom u ħaduha magħhom bisħieħ. Għalhekk għatawa li Pawlu u Barnaba u xi ħud oħra minnhom jitilgħu Ġerusalemm ikellmu lill-Apostli u l-Presbiteri fuq din il-kwistjoni. Imbagħad l-Apostli u l-Presbiteri flimkien mal-Knisja kollha derilhom li kellhom jażlu lil xi ħud minnhom u jibgħatuhom Antokja ma' Pawlu u Barnaba. Dawn kienu Ġuda jgħidulu Barsaba u Silla li kienu minn ta' quddiem fost l-aħwa u bagħtu magħhom din l-ittra. L-Apostli u l-Presbiteri ħudkom lill-aħwa ta' Antokja, ta' Sirja u ta' Ċiċilja li ġew mill-ġnus islim għalikom. Aħna smajna lil xi ħud minn nies tagħna mingħajr ebda ordni tagħna ġew ħawdukom qalbkom u moħħkom bi kliemhom. Għalhekk aħna qbilna lkoll bejnietna u derilna li kellna nażlu lil xi ħud u nibagħtuhom għandkom flimkien mal-eżiż tagħna Barnaba u Pawlu.
nies li dedikaw ħajjithom għall-isem ta' Sidna Ġesu Kristu. Għalhekk batnilkom lil Ġuda u lil Sila biex jgħidulkom bi kliemhom l-istess ħaġa. Għax li l-Ispirtu Santu u lilna derilna li aħna m'għandna nabbukom b'ebda pis ieħor aktar minn dak li hu meħtieġ, jiġifieri li titbiedu mill-ikel sagrifikat lill-idoli, mid-demm, mill-laħam tal-annimali fgati u miż-żwieġ ħażin. Tagħmlu tajjeb jekk tħarsu ruħkom minn dawn, saħħa. Il-kelma tal-mulej, roddu ħar lill-Alla. Salm risponsorjali ngħidu flimkien fost il-ġnus Alla wera s-salvazzjoni tiegħu. Ngħidu flimkien fost il-ġnus Alla wera s-salvazzjoni tiegħu. Iħenna lina Alla u jberikna, idawwar għal fuqna d-dija ta' wiċċu biex jingħarfu fuq l-art triqatek fost il-ġnus kollha salvazzjoni tiegħek. Ngħidu flimkien fost il-ġnus Alla wera s-salvazzjoni tiegħu. Jitennew il-ġnus u jgħannu bil-feħ għax triġi l-poplu bis-sewwa u l-ġnus fuq l-art intmexxihom. Ngħidu flimkien fost il-ġnus Alla wera s-salvazzjoni tiegħu. Ifaħruk il-popli Alla, ifaħruk il-popli kollha. Iberikna Alla u tibża minnu l-art kollha minn tarf għal ieħor. Ngħidu flimkien fost il-ġnus Alla wera s-salvazzjoni tiegħu. It-tieni qari. L-anġlu urin il-belt il-qaddisa nieżla mis-sema. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwann Apostlu. L-anġlu ħadni fl-ispirtu fuq muntanja kbira għolja. Urin il-belt il-qaddisa, Ġerusalem, nieżla mis-sema mingħand Alla, bil-glorja ta' Alla fiha, tiddi bħal ħaġra mill-aktar prezzjuża bħal ġaspru jleq daqs il-kristall. Għandha ħajt kbir u għoli bi 12 il-bib fih u 12 l-anġlu fil-bibien li fuqhom hemm miktuba ismijiet, l-ismijiet ta' 12 tributa u liet Iżrael. 3 minn dawn il-bibien jagħtu għan-naħa tal-Lvant, 3 għan-naħa tat-Tramuntana, 3 għan-naħa tan-nofsinhar u 3 għan-naħa tal-Punent. U l-ħajt tal-belt għandu 12 pedament li fuqhom hemm 12 l-isem ta' 12 l-apostlu tal-ħaruf. Ebda tempju ma rajt fiha għax il-mulej u t-tempju tagħha, Alla li jista' kollox u l-ħaruf u l-belt ma teħtieġ la xemx u lanqas qamar biex idawluha, għax biex idawwala għandha l-glorja t'Alla u l-mużbieħ tagħha il-ħaruf. Il-kelma tal-mulej, roddu ħaj lill-Alla, kjoġobkom umbuli fal-Evanġelu. Jekk xi ħadd iħobbni ħares kemm tiegħid il-mulej u missieri jħobbu u aħna niġu għandu. Il-mulej magħkom, qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti u missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmru għandu. Min ma jħobbnix ma jħarisx kliemi u l-kelma li qegħdin tisimgħu mhijiex tiegħi imma tal-missier li bagħatni. Qedtilkom dan meta għadni magħkom, imma d-difensur l-Ispiritu Santu li l-missier jibgħat f'ismi jgħallimkom kollox jifakkarkom dak kollu li qedtilkom. Jiena nħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, ma nagħtihulkomx kif tagħtih id-dinja u tħallux qalbkom titħawwat u anqas titbeżza. Smajtu x'għedtilkom jiena sejjer u nerġa' niġi għandkom. Kieku kontu tħobbuni, kontu tifirħu li sejjer għand il-missier għax il-missier huwa akbar minni. U għedtilkom dan issa qabel ma jseħħ
biex meta jseħħ temnu. Il-kelma tal-mulej tal-im tal-Evanġelu nitnatfu mill-nubiet. Kif qedtilkom qegħdin naqraw l-aħħar wieħed mill-aħħar kapitli ta' San Ġwan l-Evanġelista, kapitlu 14, fejn Ġesu jagħmel dan id-diskors ħankomplu ma' dak li rajna l-ħadd li għadda. Ġesu wasal biex jitlaq l-apostli, bħalhom ġimgħa niċċelebraw itlu fis-sema tiegħu u qed jagħtina qisu testament u jrid jgħidilna li aħna u hawnhekk irid li nixtieq li nifhmuha dil ħaġa. Ġesu iriedna nsiru parti mill-imħabba trinitarja. Fil-Vanġelu tal-lum isemmihom it-tlieta, isemmi lill-Missieru, jitkellemu isemmi lill-Missieru u li sewa jibgħatilna l-Paraklitu, l-Ispirtu ta' Alla. Kull Nisrani huwa inserit, huwa imlaqqam biex ngħidu l-kelma Maltija fit-Trinità mill-Magħmudija stess. Kull sagrament niċċelebrawh f'isem it-Trinità. U Ġesu illum ikellemna fuq 3 affarijiet. L-ewwel ħaġa li nixtieq naqsam magħkom li qalilna Ġesu, jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti. Jekk jien inħobb xi ħadd f'ħajti nisma' minnu. Ħafna missirijiet hawnhekk u ommijiet naħseb l-aktar ferħ li jagħtuhom l-ulied meta jagħtu widen għall-kelma tagħhom. L-ewwel ħaġa jridu nisemgħu. Kemm il-darba nkunu fil-Knisja, jeqraw il-lezzjonijiet u ma nkunux nafu x'eqrajna. Illum insaqsu li nafusna x'kienu fuq xiex kienu l-lezzjonijiet. Fuq xiex kienet l-ewwel lezzjoni, it-tieni lezzjoni u l-Vanġelu. Is-smieħ huwa importanti. Jien biex nħobb il xi ħadd irid nisma' minnu. Ir-rispett jiġi milli nisimgħu lil xulxejn. U missieri jħobbni aħna niġu u nagħmru għandu. Kemm sabiħa din il-kelma? Tagħmmar għand xi ħadd, issir parti mill-familja. Kemm hu sabiħ li Alla irid jiġi jgħammar f'qalbna. Alla jrid isir parti mill-ħajja tagħna. Alla jrid jidħol fil-qalb tiegħi. Imma rridu nisimgħu mill-kelma. Issa minn hawn jitlaq kollox. L-iżbal li nagħmlu aħna din qed ta' kemm il-darba li naħsbu illi l-fidi tagħna hija l-osservazzjoni tal-kmandamenti. Aħna hekk tallimna għandna dawn il-liġijiet obdihom biex takkwista l-imħabba talla, mhux veru. L-imħabba talla m'hemmx għalfejn nakkwistaw, Alla ġaj jħobbna. Kieku ma baċ il-libnu. Alla ġaj jħobbok lilek kif int. Mhux kif suppost tkun. Iħobbna u spiċċa, ma jinteress mhux bħal imħabba tal-bnedmin, inħobbok biex tħobbni, nirrispettak biex tirrispettani, Alla le, Alla jħobbok. Tiġi l-qudies ma tiġix. Pjuttost meta tinduna kemm int maħbub u hawn il-liġijiet qegħdin hemm biex jiggwidawna, imma meta int tħossok maħbub anke fil-familja, meta tħossok maħbub, meta tħossok rispettat minn martek, minn żewġek, minn ulidek, tagħmel minn kollox. U hawn id-differenza, ma nagħmilx u ma nħobbx lil Alla u ma niġix il-quddiesa għax hemm l-obbligu, imma niġi l-quddies għax naf li Alla jħobbni. U fejn hemm l-imħabba jiġru r-riġlejn jgħid il-Malti. Għalhekk il-quddiesa ma tibqax pejs, għalhekk li tmur titlob tkun għaddejjem quddiem knisja u tidħol tkellem lil Ġesu mhux pejs imma tħossok l għandek tidħol għax hemm l-imħabba. Żewġ għarajjes jew żewġ namrati il-ħin kollu illum bi jittekstjaw jaraw li jisemgħu l-xulxejn, jibgħatu ritratti l-xulxejn, għax iħossu li għandhom bżonn jikkomunikaw. Jekk tismaw il-kelma tiegħi, aħna niġu nagħmlu għandkom. Ġesu jrid jammar fil-qalb tagħna. L-ewwel punt, kemm hu importanti li nisemgħu l-kelma t'Alla, li nkunu familjari magħha.
biex Alla jgħammar fil-qalb tagħna. X'ħat tagħmel din il-kelma li tiġi fil-qalb tagħna? Ħadd tagħtina il-paċi. U Ġesu jgħidilna mhux kif tagħtilkom id-dinja. Il-paċi jew is-sliem, il-Malti tal-lum jgħidilna jien nħallilkom is-sliem. Tgħidli fader is-sliem mhux li jkollok saqaf sewwa fuq rasek, ma jkollokx mart, kollok ġob tajjeb, kollok flus mhux ħażejn, tagħmel xi safra kultant, xi trid aktar, mhux dak is-sliem. Aħna qisna mmorru għand Ġesu, niġu l-quddiesa biex Ġesu jibedna mill-inkwiet. Ħanġibilkom eżempju żgħir. Mingħajr inkwiet ma nikbrux, mingħajr xi sakrifiċċju ma nikbrux, mingħajr xi tbatija ma nikbrux. Immaġinaw it-tifel tagħkom irid jitgħallem il-bicycle. Inti bħala missieri u bħalhom taf li dan ħajtkaxkar xi darba. Ġifieri biex jitgħallem ħajweġġa żgow xi darba. Allura ma tgħallmux il-bicycle. Ġesu jagħmel l-istess magħna ta'. Ġesu lielna ridna nikbru fl-imħabba tiegħu u kultant iħallina inweġġew u l-iżbal li forsi nagħmlu aħna ma' uliedna kultant kien hemm psikologu hekk qed jindirizza lill-ġenituri li t-tfal tagħna geżwirnihom wisq fil-bubble wrap dak il-plastik bil-bżiża qishom ipproteġinihom wisq. U ġab eżempju sabiħ ħafna. Sa dan irid napplikawh kif Alla jimxi magħna ta' slim ta' Alla kif rajna fl-ewwel lezzjoni min kien attent. L-ewwel lezzjoni il-Knisja kellha l-inkwiet tagħha ta' u l-Knisja tibqa' jkollha l-inkwiet tagħha, imma mill-inkwiet kibret il-Knisja. X'in bdew jiġġieldu fil-bidu tal-Knisja, għamlu l-Konċilju ta' Ġerusalemm l-ewwel Konċilju tal-Knisja u żviluppat il-Knisja u ħareġ it-tajjeb. Ma jfissirx li Alla ma kienx magħhom. Ġifieri meta fil-ħajja tagħna jkollna l-inkwiet, ma jfissirx li Alla abbandonana ta' Alla iħallina niżbaljaw biex nikbru bħalma l-missier jagħmel mawlidu, bħalma l-om tagħmel mawlidu. U dan il-psikologu qal kont qiegħed familja u jiġi t-tifel kellu xi 3 snin, Alla ma ħammur norqod ħan ilbes il-piġama. Wara ftit niżel ferħan bil-piġama, bil-qalzitta wara quddiem, bil-maqlub u bil-buttuni bil-maqlub, kollox bil-maqlub. L-om u l-missieri kienu intelligenti biżżejjed. Kieku aħna x'konna nagħmlu, forsi ngħidulu omur ma tafx tilbes u ngħidu xi tnemm miegħu, inneżżewilu u nlibsilu kif suppost. Entu jikber il dak it-tifel le mentux. Dik l-om ħallietu ma rraqat l-għada qam gerger li weġġew il-buttuni għax kienu naħa ta' ġewwa. Il-ġurnata ta' wara li bisa sewwa. Imma tgħallem kiber, tajtu l-opportunità li jikber u Alla jtina l-opportunità li nikbru lielna. Billi għaddina min ma għaddix minn problemi fil-ħajja. Min? Jiena int. Kieku ma għaddix minn problemi, kieku jiena llum minix qiegħed saċerdot. Jiena għaddejt minn ħafna qabel ma sirt saċerdot. Imma Alla għaddini minn dawk it-treqat, ma qbilx mal-ġenituri, tlaqt mid-dar, abbandonajt il-Knisja, imma biex wasalt hawn fuq dan l-artal li huwa post imqaddes. Ġesu f'kull wieħed waħda minna jgħaddina minn ħafna affarijiet li wara nibdew naraw ngħidu ara, kbirt, tgħallimt. U Alla li nirtu wassalna l-qdusija. U l-qdusija tasal ukoll billi titkaxkar xi waħda fuq iż-żrar. Billi tweġġa. U niġu nagħmru għandu. Il-kelma talla, il-paċi talla ma jfissirx tranquillità, ma jfissirx ma tgħaddix minn inkwiet, ma jfissirx ma tagħmilx sakrifiċċji u għajdu li intom tafu aktar minni, għajdu li ma mħabba, il-vera mħabba titlofx sakrifiċċju. Ma teżistix imħabba mingħajr sakrifiċċju. Ma teżistix. Min jgħidlek li jħobbok u mhux kapaċi jagħmel sakrifiċċju għalik, mhijiex vera mħabba. Sa Ġesu tant iħobbna li taħajtu għalina. U l-aħħar punt, ħammur jiena għandkom tkunu ferħanin jgħidilna Ġesu biex nibgħatilkom difensur. Għandna l-missier li jħobbna liben li taħajtu għalija u għalejk għax iħobbna sakrifiċċju kbir, l-akbar sakrifiċċju li tagħti ħajtek għal ħadd ieħor u ħajbatilna paraklitu li jiftħilna moħħna.
Li inti jekk ġejt il-Knisja dal-għodu hawnhekk għax f'qalbek ħassejt lilu jkellmek, mur isma' qudies llum il-ħadd, mur iltaqa' ma' Ġesu. Jekk inti tajt karità, jekk inti ħassejt imħabba lejn minnu inqas minnek, dik huwa l-Ispirtu ta' Alla. Jekk inti tħoss imħabba lejn uliedek, dak huwa l-Ispirtu ta' Alla. Jekk inti lest li tbagħti għal uliedek u għall-familja, dak huwa l-Ispirtu ta' Alla. Jekk inti tħossok li qed tagħmel ħażin għax qed tmur kontra l-vera mħabba, dak huwa l-Ispirtu ta' Alla. U hekk sirna parti mit-Trinità aħna, il-missier li jħobbna li bagħat il-libnu, liben li taħajtu għalejk, mar dejn il-missier u bagħatilna l-Paraklitu biex aħna nkunu parti minn din it-Trinità. Kull ma nagħmlu fil-Knisja nibdew f'isem it-Trinità. Eżis, ejjew nifhmuhom dawn l-affarijiet għax minn hawn titlaq l-imħabba vera, hawnhekk il-paċi nsibuha, jista' jkollok inkwiet bħalma kellhom fil-bidu tal-Knisja. Marru jiġru Ġerusalem ħdem Pietru biex isolvu l-problemi. Għax kien hemm kwistjoni ta' ċirkonċiżjoni, għax il-Lud kienu ċirkonċiżi, allura kull Nisrani kellu jkun ċirkonċiż. L-ewwel qed li ma rridx San Pawl, għax San Pawl kien Roman. Ma kienx ċirkonċiż. Imma l-affarijiet materjali ma kellhomx jaqsmu mal-Knisja tagħna. U Pietru kellu dik il-viżjoni xi darba qrawha fejn ra u l-anġlu tal-laqallu mura għammet lil dak għalla volju mhux ċirkonċiż u minn hemm Pietru wasal li l-insara m'għandhomx ikunu ċirkonċiż u jistgħu jiklu kull laħam, mhux il-laħam tal-majjal ma jistgħux jikluh. Imma l-Knisja mxiet, imma Alla għaddihom minn dawn id-diffikultajiet biex tikber il-Knisja bħalma jagħmel ma' kull wieħed waħda minnha. Naħseb il-kunċett li rid ngħid fimnieh ma naqtawx qalbna meta Alla jgħaddina xi ftit inkwiet, kultant ikun mart, kultant ikun diffiċli ħafna, imma Alla qed jipprova jwassalna għal perfezzjoni biex meta jasal il-mument nkunu lesti niltaqgħu miegħu. Jagħmel minn kollox Alla biex ma nintilfux. Anke kultant titina xi tbatija, kultant meta nagħtu kastik li tfal tagħna għax inħobbuhom mhux għax nibgħoduhom. U Alla kultant biex iġibna f'tagħna jippermetti ċertu affarijiet. U ta' dan għandna nirringrazzjaw, imma ma ninsew qatt li Alla qiegħed magħna dejjem f'kull inkwiet. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. San huma bil-wieqfa biex flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna u ngħidu jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħala s-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-missier, bih sar kollox, niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem, salbu għalina bada taħt Ponzu Pilatu. F'telet jum qam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq l-emin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu mulej li għati l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u mweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fuqhom il-profeti fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-wiet il-ħajja ta' żmien li ġej. Hu tiegħi jew induri lejn il-missier u nitolbuh biex jibgħat fuqna l-Ispiritu qaddis tiegħu. Nitolbu għall-insara kollha biex bil-qawwa tal-Ispiritu Santu jgħixu dak li jemmnu u jikbru fl-imħabba lejn xulxejn nitolbu. Tolbu għall-mexxejja tal-ġnus sabiex ma jibżewx mid-dialogu li jwassal għal kull waqfien mill-ġlied biex il-popli jgħixu fis-slim u l-paċi nitolbu. Nitolbu għalina l-kol sabiex nilqgħu l-kelma u niġġeddu fl-Ispiritu tal-Mulej Ġesu nitolbu. Minn dan is-santwarju ta' Omna Marija nitolbuk mulej tqaddes lill-familji tagħna f'imħabtek u bil-qawwa tal-Ispiritu ibnihom fi Knisja ċkejkna fejn inti tagħmmar nitolbu. U Alla inti trid tgħix f'dawk li jilqgħu l-kelma tiegħek, ibgħat l-Ispiritu tiegħek fuqna biex ifakkarna f'dak kollu li għallimna Ġesu u jenna nkunu xhieda tiegħu bi Kristu Siedna.
itolbuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jitla' quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li jogħġbok tnaddafna meħtijietna nitħejjew b'ħajja tajba għas-sakramenti tal-ħniena tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek, iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien fejn ġie sakrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna u bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sakrifiċċju veru tas-salib temm is-sakrifiċċji kollha ta' qabel waqt li ntelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina l-qassis, l-artal u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid mxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġġulek innu ta' glorja u bla jeda jtennulek u jgħidu Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċitu, smewit l-art mimlija bil-glorja tiegħek, wasalna fil-għola tas-smewit, imbirek minn ġej fisem il-mulej, wasalna fil-għola tas-smewit. Għaddejs tas-sew int mulej, inti lajn dusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs radlek il-ħajr birek qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku koll wara li klaħal kalċi reġerat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu biex xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej l-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċċu kontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Illum mod partikolari nitolbu għal Ruħ Polin Piżani li għalija qegħdin noffru din il-qudiesa. Nitolbuk mulej jiddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u mal-La Marija, mar-raġel ta' San Giuseppe, mal-Apostli u l-qadisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek.
bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Aħna wlied missier wieħed, hekk li bagħat il-libnu biex imut għalina Ġesu. Flimkien u fl-imħabba tal-Ispirtu Santu ejjew ngħidu din it-talba li għallimna Ġesu, it-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek, ikun li trid int kif is-sema jekk ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu għati għalina. Ma daħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħarisx lejn ħtijietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islim u l-għaqda li inti trid fija li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqablu bihom għall-ħajja ta' dejjem ammen. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan huwa l-ħaruf Talla, dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna se nitqablu bihom għall-ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu ħarisni għal-ħajja ta' dejjem.
Nirringrazzjawk Ġesu li jogħġbok tilqana hawnhekk illum. Smajna l-kelma tiegħek u ġej ġewwa l-qalb tagħna. Sirna ħaġa waħda miegħek. Kif qedtilna llum fil-Vanġelu tiġi tagħmmar fil-qlub tagħna. Tiġi tgħix fil-qlub tagħna. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox inti ġeddidna għal ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina nitolbuk il-frott tal-misteru tal-għid u imla li ruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana bi Kristu Sidna. Għandna xi avviż infakru li l-100 mill-mewt ta' Karmni Grima. Ħajkun hawn adorazzjoni Ewkaristika nhar it-tlieta fid-dar ta' Karmni Grima ser jinżamm lejl tal-adorazzjoni bejn l-10 u l-5 ta' filgħodu. Kun ħaġa sabiħa kieku nsibu ftit ħin għat-talb f'din id-dar. Jekk hawn xi persuni li jixtiequ jagħmlu dan jinformawna biex ikunu nistgħu inqassmu l-ħinijiet ta' matul il-lejl. Pellegrinaġġ dioċesan, kulħadd huwa mistieden li jusem f'dan il-pellegrinaġġ dioċesan li isir mill-Knisja tal-Arb lejn is-Santwarju ta' Pinu b'waqfa qasira ħdejn id-dar ta' Karmni Grima. Il-pellegrinaġġ ser isir nhar l-Erba' u jibda fis-7 ta' filgħaxija. Ta' naslu s-Santwarju jkun hawn quddiesa mill-Isqof Anton Tewma. Dakinhar ma jkunx hawn quddies tas-6:30 ta' filgħaxija. Mixja ta' lejliet Labsi, is-Sibt 28 ta' Mejju. L-Isqof Anton ser jagħmel mixja mill-Knisja ta' Marsalforn sa fuq il-għolja ta' Ammar fejn isiru wkoll quddiesa fuq il-għolja. Il-mixja tibda fid-9 ta' bil-lejl, inħeġġu partikolarment lil dawk li jħobbu jimxu sabiex jieħdu sehem f'din il-mixja. Konferenza dioċesana dwar il-familja nhar il-ġimgħa 3 ta' Ġunju, Don Luca Baluncani ser imexxi konferenza dwar il-familja ser issir fi Villa Fiorita f'Marsalforn bejn is-6:30 u 8:30 ta' filgħaxija. Ikun hemm ukoll it-traduzzjoni għal Malti. Fil-bullettin issibu kull informazzjoni meħtieġa biex tibbukkjaw. Lezzju Divina nfakrukom li kull nhar ta' Ħadd l-Isqof Anton Tewma qed imexxi l-Lezzju Divina f'din il-Knisja fis-7 ta' filgħaxija. Nħeġġukom biex tattendu sabiex inħallu l-kelma tal-Alla tmexxina u turina t-triq tal-ħajja. Fl-aħħar qoti tad-demm nħeġġu lil dawk li huma f'saħħithom biex illum 11-22 ta' Mejju imorru jagħtu d-demm li hu tant bżonjuż mit-8 sassija fil-Berġu tax-Xewkija. Ovvjament ħudu l-ID card magħkom. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Min qalbi nawguralkom il-ġurnata tal-Ħadd it-tajba.